David Buzutil ta' 59 sena li joqgħod San Pawl il-Baħar baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti s-sibt filgħaxija akkużat bil-qtil ta' raġel ta' 60 sena. Il-każ seħ bejn il-lejl tal-ħamis u l-ġimgħa l-ħabta ta' sija u nofs fi stabbiliment fi triq it-turisti f'San Pawl il-Baħar. Fl-awla l-imputat qal li huwa sit il-bar fejn seħħ il-każ. L-akkużat daħal jibki fl-awla u marjana lill-qariba tiegħu wara li anki kellu jiddaħħal l-isptar minħabba uġigħ f'sidru. Brasu baxxuta l-ħin kollu l-akkużat tal-borza għaliex ħassu ma jiflaħx. Il-prosekuzzjoni spjegat kif meta l-pulizija kienu sejrin fuq il-post fejn seħħ l-argument ġew informati li fl-isptar Mater Dei kien iddaħħal raġel b'ambulanza. Għall-ewwel huwa kien ġie ċertifikat bi ġrieħi serji, iżda b'xorti ħażina il-vittma Roger William Donald Dudley Ward ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Huwa qal kif il-ġlida seħħet fuq il-parapett tal-Manċis Bar f'San Pawl il-Baħar u l-vittma miet kawża ta' ġrieħi f'rasu wara li waqa'. L-avukat difensur Franco De Bono qal li l-inċident huwa maqbud kollu fuq il-kameras tas-sigurtà u l-imputat ikkopera bisħieħ mal-pulizija. Qal ukoll li fl-argument l-akkużat kienet jiddefendi ruħu. Huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġuba kontrih u talab għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal ħelsien mill-arrest minħabba biża' ta' intralġ tal-provi u n-natura tal-każ. Fil-qorti ġie spjegat kif kien hemm attentat li nqerdu l-provi matul il-lejl e kif l-imputat ipprova jċempel lill-persuna li tieħu ħsieb il-kameras tas-sigurtà. Il-Maġistrat Viktor Axa ċaħad it-talba għal ħelsien mill-arrest.